x'jgħidulu lil Ġesu? Anzi, jantiċipa dak li se jgħidulu. Tabib, fejjaq lilek innifsek. It-tabib huwa dak li jfejjaq. It-tabib tmur għandu mhux biex jgħidlek kemm inti b'saħħtek, biex jekk inti hemm xi ħaġa li għandek bżonn tirranġa. U mhux l-ewwel darba li it-tabib jgħidlek xi ħaġa li jkollu bżonn jgħidha wkoll lilu nnifsu. Bl-umiltà u l-erf tal-mulej, il-ħaruf bla teba, jaf li aħna li sejħinna d-dawl kultant inkunu dlam. Aħna li sejħinna l-meħ tal-art kultant il-meħ tagħna jkun mhux ilu li qata u jibqa' bla toma. Tabib, fejjaq lilek innifsek. Imma it-tabib għalkemm forsi għandu bżonn ifejjaq lilu nnifsu ma jqafx ikun tabib. Bir-rispett kollu li professjoni, jekk tabib jgħid li tpejjibx u qed ipejjeb il-ħin kollu, it-tnejn li aħna għandna bżonn nieqfu mpejpu, kemm jien u kemm it-tabib. Imma l-fatt li hu għadu ma waqafx ipejjeb ma jfissirx li dak li qalli huwa ħażin. Il-fatt li l-Knisja fil-komunità tagħha, fir-rappreżentanti tagħha, mhux dejjem jinnexxielha tagħmel dak kollu li jrid Ġesu ma jfissirx li tittalaq ħalqa. Tabib, fejjaq lilek innifsek. Dina il-kelma ta' Ġesu nilqgħuha b'umiltà kbira x'għandna bżonna kontinwament.